Mary Claire Lombardi hija l-mara ta' 45 sena li tilfet ħajjitha f'inċident sfortunat meta kienet qed issuq il-mutur tagħha biswit ir-roundabout ta' taħt is-Saqqajja. Il-każ seħħ issib tal-ħabta tal-5:30 ta' wara nofsinhar wara li l-mara li toqgħod l-imġar tilfet il-kontroll tal-mutur li kienet qed issuq, bil-konsegwenza li spiċċat waqgħet u tkaxkret għal diversi metri. Lombardi kienet qed issuq mutur tat-tip Yamaha. Mary Claire kienet taħdem bħala hairdresser fejn il-professjoni li kellha tagħta l-opportunità li matul ħajjitha tiltaqa' ma' bosta persuni. Fil-fatt kienu bosta dawk li selmu l-memorja ta' Mary Claire fejn kienet deskritta bħala persuna li dejjem kellha tbissima fuq fomma u kienet dejjem lesta li tgħin lil kulħadd. Fost dawk li kitbu messaġġi fuq il-medja soċjali kien hemm it-siju tagħha Gino Lombardi fejn qal li bit-bissima tagħha Mary Claire kienet iddawwal kull post li kienet tinsab fih. Fil-waqt li qal li għadu qed jittama li din hija biss ħolma kera. Messaġġ ieħor wasal mill-kuġin tagħha Albert Gauci Cunningham illi fakkar il-kuġintu bħala mara li kellha qalb żagħżugħa u vivaċi. Ftit wara li seħħ l-inċident fil-post issejjaħ tim medku u ambulanza li ħadet lil Mary Claire l-isptar Mater Dei sabiex tingħata l-kura meħtieġa. Iżda sfortunatament hija ġiet iċċertifikata mejta ftit tal-ħin wara. Il-Maġistrat tal-Assa Gabriella Vella ġiet infurmata bil-każ u ħatret inkjesta. L-investigazzjoni tal-Pulizija għadhom għaddejjin.